Ġi inaugurat ċentru tal-medjazzjoni ġdid ġewwa l-Belt Valletta sabiex jassisti liċ-ċittadin li jkun irid isolvi tilwim ċivili, kummerċjali jew industrijali u ma jkunx irid jidħol il-qorti. Dan iċ-ċentru tal-medjazzjoni ġi stabbilit bl-iskop li jipprovdi forum fejn żewġ partijiet jew aktar jistgħu volontarjament jissottomettu flimkien talba għall-medjazzjoni quddiem iċ-ċentru. Fil-proċess, medjatur jaġixxi bħala terza persuna parzjali bilan li jiffaċilita n-negozjati bejn il-partijiet sabiex jgħinhom isolvu t-tilwim tagħhom billi jilħu f'tejjim volontarju f'waqtu. Dr. Mark Attart Moltalto sqar li l-medjazzjoni se jkollha ċentru speċifiku għalija, hekk kif tul dawn l-aħħar snin kienet tagħmel parti miċ-ċentru tal-arbitraġġ. Huwa saħaq ukoll li tul dawn is-sentej iċ-ċentru tal-medjazzjoni ra riżultati pożittivi, hekk kif bosta Maltin u Awċin qed jinqdew minn din is-sistema b'ġustizzja orħos u banqas dewmien. Dawn l-aħħar sentejn mill-medjazzjonijiet li kellna qudiem dan iċ-ċentru, il-ċentru qiegħed jara riżultati pożittivi ferm. U dan huwa grazzi ovvjament tal-medjaturi li qed jagħmlu xogħol li huwa tabelħaq tajjeb. Waqt il-ftuħ ta' dan iċ-ċentru l-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis ħabbar li fil-jiem li ġejjin ser ikun qed jippubblika avviż legali fejn se jiġi introdott il-proċess tal-medjazzjoni b'mod obbligatorju għal kwistjonijiet li jirrigwardjaw kirjiet li ġew kostitwiti qabel l-aħħar ta' Mejju tal-1995. Dan hekk kif s'issa kull proċess ta' medjazzjoni huwa fuq bażi volontarja. Dawk imsejħa wkoll antiki jew protetti se nagħmluhom proċess qabel ma jmorru l-bord ta' medjazzjoni. Xi jfisser li l-partijiet jintaqgħu jippruvaw jekk ikun hemm xi problema fil-kirja jisolvuha mingħajr ma jidħol qorti. Xi jfisser għaċ-ċittadin inqas pejjeż, inqas dewmien u f'post li qegħdin ġo fih li huwa post li jilqak il-bot mill-qorti fejn jirrenja l-bonsens u wieħed jista' jiftiehem mingħajr ma joqgħod jidħol qorti. Wieħed jista' jagħmel użu mis-sistema tal-medjazzjoni billi jidħol fuq is-sit uffiċjali tal-medjazzjoni f'pajjiżna. Jimla l-formola u jagħżel medjatur. Il-formola tiġi rreġistrata u l-partijiet jirċievu notifika ta' meta huma mitluba jattendu għas-seduta tal-medjazzjoni tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One. Permezz ta' OnePlay.